Kapitlu 7 mill-ktieb tħaħen tal-gwerra ta' Lawrence Mizzi jismu It-talim fil-gwerra. Meta tlaqna mill-Birgu f'Ġunju tal-1940 jien kont fi Standard 1 u meta reġgħu fetħu l-iskejjel jien sibt ruħi fi Standard 2 mingħajr eżami. Il-klassi tagħna kienet waħda mill-kmamar tad-dar tal-kappillan. Billi l-iskejjel, il-każini u l-postijiet pubbliċi kienu ttieħdu biex fihom jitqiegħdu r-refuġjati, it-tfal kienu jitalmu l-iskola f'xi kappella jew xi knisja kif għadni kif semmejt, fid-dar tal-kappellan jew ta' xi ħadd prominenti li kellu aktar kmamar milli kien jeħtieġ. Għadni niftakru isu l-bieraħ il-miss, Alla jaħfrilha mietet qabel il-waqt, tallimna bħerqa l-aktar kbira minkejja li konna fil-gwerra. Ma nafx it-teachers kif kienu joħduha, iżda lina tfal l-akbar ors kien meta kienet iddoq is-sirena u kulħadd jitlaq kollox u jerħila lejn ix-shelter. Ġieli nżilna għal 5 minuti biss, ġieli għal siegħa u ġieli għamilna nofs ta' nhar isħaħ taħt l-art. Differenza mit-tfal tal-lum, pitazzi, kodba u ħalib bxejn, xandiriet fuq rediffusion u t-television, żjajjar edukattivi, sport, saw se nżid biċċa jiena stess, dal-ktieb inkiteb fl-1973, allura ċerti affarijiet bħal rediffusion m'għadux jeżisti. Tarġa' se nżid biċċa oħra li mhix qiegħda fil-ktieb, illum it-tfal tal-lum għandhom l-internet, it-Teams u affarijiet oħrajn li huma għodda għat-tagħlim. Dan il-ħwejjeġ lanqas biss konna ħlomna bihom, aħseb wara kemm konna ngawduhom. Skola l-Gugdja għamilna 2 snin u hawnhekk naħseb li x-xorti enitni għax iż-żewġ għalliema li kelli kienu mill-aqwa. Miss Farrugia li kienet tallimni fit-terd kienet ċempju tal-għalliema. It-talim kien għalija sejħa l-iżjed għolja. Kella dak id-don rari li waqt li kont tkun taf li jitħobbok u tixtieqlek il-ġid, kienet fl-istess ħin iġġiblek sudizzjoni. Ħadd ma kien jiċċajta magħha, lanqas l-aktar tifel ħaj li kien hemm fir-raħal. Il-klassi kienet imħalta subien u bniet, is-subien quddiem u l-bniet wara. Ma kienx jonqos li ta' tfal li konna kull wieħed minna kellu il-favorita tiegħu. Għalkemm kien hemm waħda għajnejha xilesti u xara iswed li kulħadd kien irida. Fil-klassi jien ma kontx wieħed mill-ħmier u ta' spiss il-bniet kienu joħorġu biex jikkupjaw minn fuqi. Jien ma niftakarx li kont noġġezzjona. Dil-ħaġa imma xejn ma kienet toġob lil Ġanni li kien abbati bħali u ta' spiss kien jeddidni li se jugżani l-kappillan. Ma nafx rid jgħidlu l-kappillan. Sa fejn naf jien aħna l-abbatini ma kenniex il-vot taċ-ċelibat. Minn barra l-lezzjonijiet normali, il-miss ta' veru għalliema ma kienx tonqos li żommna informati b'dak li kien qed jiġri fid-dinja dak iż-żmien. Għadni nara fuq mappa tal-Ewropa mifruxa fuq il-blackboard turina fejn kienu waslu l-Ġermaniżi fl-invażjoni tar-Russja. Is-soldati, għaltilna t-teacher, tant kienu imħabtin li lanqas kellhom żmien jinħaslu u id-dud kien dar għalihom. Kliem li kien impressjonani ħafna. Naturalment bħalma konna neqsin minn kollox, kellna nuqqas ieħor ta' kodba, pitazzi, gomom u labsijiet. Il-pitazzi tant kienu skarsi li konna nibdew nikdbu fuq l-ewwel qoxra minn ġewwa u nkomplu fil-wisa ta' qabel jibdew ir-rigi jew versi. U ġeneralment konna nikdbu bil-lapes biex inkunu nistgħu nħassru u nerġgħu nużaw l-istess faċċata. Meta ma kienx ikollna pitazzi iżjed, konna nikdbu fuq karti ta' zokkor jew xi karti oħra li konna nsibu bħal ngħidu aħna xi ktieb qadim tal-irċevuti. Marbut mal-iskola kelli inċident li llum wara da żmien kollu għadni tbissem meta niftakar fih. Ftit l-isfel minna kien hemm mara ħoxna li kellha tifla waħda. Ħoxna wkoll. It-tnejn kienu sbieħ, bajnejhom koħol, wiċċhom aħmar, meta ma kienx ikun miksi b'xi żewġ saffi kif x'aktar x'kien ikun.
Żewġ din il-mara kien jaħdem ta' kien nies il-belt. Jekk ma nisbaljax fil-mina tal-ferrovija fejn kien hemm miġbura mijiet ta' nies. X'aktarx minħabba l-periklu u wkoll għax kien hawn nuqqas ta' trasport, dan ir-raġel qajla kien jersaq lejn id-dar. Ikolli ngħid li kienu jgħaddu ġimgħat sħaħ. Darba mid-dera dam aktar mis-soltu u din il-mara ridet b'xi mod twassallu messaġġ. Għalhekk talbet l-ommi biex tħallini mmur nikdbilha ittra għal żewġa. Jien mort bil-qalb kollha. Ħadt tazzu lapes u wara li niżżilt l-indirizz u d-data mingħajr ma ħallejt barra liċken tikka jew virgola kif kont għadni kemm tallimt, ktibt Aziz. U mbagħad dort lejn il-mara biex tgħidli xi tridni nikdbilha. Kont qed nistenna li tgħidli biex bħas-soltu nibda billi ngħid qiegħed nittiblek dawn iż-żewġ versi biex bihom narfek li għall-grazzja tal-ħanin Alla jiena u binti ninsabu qawwijin u sħaħ. U kienu. Kif nispera li din li trassib lilek. Imma minn dan kollu ma niżżel xejn. Għax wara li staqsietni kontx lest qalt li niżżel! Jekk kelb marraq, mela jien u bintek! Ma ngħidilkomx qalt li biex inniżżel, jiena l-ewwel bħal iċċassajt. Iżda meta ratni hekk qed naħsibha qalt li niżżel ibni niżżel! Int mhux biex tiktib littra ġejt? U kelli bħal ħmar, inniżżel kollox, kelma b'kelma, mingħajr ċensura. Ma nafx effett kellha il-kitba tiegħi, niżgurakom li ma kienitx isservi ta' xempju għal dawk li jagħtu l-pariri lil miż-żewġin. Iżda l-inqas ma kontx mort għal xejn. Qabel tlaqt, tatni solt, miskina. It-tert kienet l-ogħla klassi li kien hemm fil-Gudja. U għalhekk dawk it-tfal li rridu jkomplu l-iskola wara t-tielet klassi kien ikollhom imorru ħalluqa. Hija kien wieħed minn dawn it-tfal. Issa mill-Gudja għal ħalluqa ma kienx hemm karozzi u għalhekk povru tifel kien ikollu jikola bil-mixi. Dejjem kienet toħodlu mill-inqas 20 minuta jew xi ħaġa eżjed meta ma kienx jitħajjar jieqaf mat-triq biex joqgħod jitaxxaq bleliqi bil-fuwl. Billi l-attakki bdew jeħraxu u l-periklu kiber, ommi u missieri iddeċidew li ma jbatuħx aktar ħalluqa u għalhekk hija kellu jerġa' jiġi l-iskola tal-Gudja u jirrepeti it-tielet klassi. Kif tistgħu tobsru minn dan li għadd, it-tagħlim fi żmien il-gwerra xejn ma kien regolari? Illum nista' napprezza bliema sens ta' dedikazzjoni kienu jgħallmuna it-teachers li kellna meta tqis li l-mewt kienet il-ħin kollu mdendla fuq rasna. Setaw kieku riedu l-għalliema bi skuża tal-gwerra li f'ħafna każi kienet tkun ġustifikata, jitilqu kollox sejjer mar-riħ. Iżda mhux hekk għamlu. Huma kienu jħabirku kemm jifilħu biex ipattu għaż-żmien li konna nitilfu waqt il-ħbit mill-ajru. Ma naħsibx li l-għalliema tiegħi kienu l-eċċezzjoni. Meta nġib quddiem għajnejja li ħafna mill-mexxejja ta' pajjiżna tal-lum fi żmien il-gwerra kienu għadhom fuq il-bankijiet tal-iskola, malajr tifhmu x'irrid ngħid. U hemm jintemm kapitlu numru 7 mill-ktieb Tħaħen tal-Gwerra ta' Lawrence Mizzi.